It-turiżmu domestiku f'pajjiżna kompla jikber matul is-sena li għaddiet. Hekk kif skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO kien hemm 437,388 persuna li qattaw vakanza f'pajjiżna stess, żieda ta' 12.4% fuq l-2024. Dan fl-istess ħin li s-sena l-oħra wkoll aktar Maltin u Awċin għażlu li jqattaw il-vakanzi tagħhom barra minn xtutna. Sa dan it-tant jirriżulta li l-infiq fit-turiżmu intern fl-2025 ukoll żdied b'mod sostanzjali, hekk kif kien hemm 82.3 miljun euro li ġew ċirkulati fl-ekonomija lokali. Mill-istatistika uffiċjali l-maġġoranza ta' dawk li ħadu vakanza simili fl-2025 kienu residenti Maltin li vjaġġaw lejn Għawdex u Kemuna, total ta' 397,322 persuna jew madwar 90% tat-turiżmu domestiku kollu. Min-naħa l-oħra, ir-residenti ta' Għawdex u Kemuna li vjaġġaw lejn Malta bħala turisti domestiċi kienu jammontaw għal 40,066 persuna fl-2025. L-istatistika turi wkoll li tali żjarat domestiċi kienu fil-biċċa kbira b'tajjel, b'ħafna minnhom iqattaw sa 3 iljili f'akkomodazzjonijiet mikrijin, waqt li derbiċċar ukoll il-Gżira ta' Għawdex għadha d-destinazzjoni ewlenija fit-turiżmu intern. Fil-fatt, il-maġġoranza assoluta tal-infiq sar fir-reġjun ta' Għawdex u Kemuna b'madwar 74.7 miljun euro. 7.6 miljun euro ntefqu mill-Awċin li qattaw il-vakanzi f'Malta. Ras għal ras, in-nefqa medja kienet ta' 188.2 euro, bżieda ta' 17 euro u 13 ċenteżmu fuq l-2024. B'kollox, il-Maltin u l-Awċin qattaw 1.1 miljun lejl fil-btajjel lokali tagħhom fil-Gżejjer stess, żieda ta' 5.2% fuq l-2024. Dawn ir-riżultati jikkonfermaw li anke t-turiżmu domestiku imsaħħaħ bil-qagħda stabbli tal-familji u ekonomija li kompli tissaħħaħ qed ikompli jkun parti kruċjali mill-attività ekonomika lokali.